Grupp ta' 94 immigrant li kienu jinsabu fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ ta' Malta iddaħlu pajjiżna l-ħabta ta' 8 ta' filgħaxija, dan wara li huma kienu salvati mill-Forzi Armati ta' Malta. L-immigranti tniżlu fix-xatt tal-Isla wara li ddaħlu Malta b'bord il-Patrol Boat P-52. Mal-ewwel bdiet il-ħidma tal-Pulizija b'koordinazzjoni mal-Armata sabiex tiġi stabbilita n-nazzjonalità ta' dawn l-immigranti u ma jinżammu f'detenzjoni sakemm tkun konfermata l-identità tagħhom. Il-Gvern ma ħareġ ebda stqarrija dwar il-wasta ta' dawn l-immigranti f'pajjiżna. Fl-aħħar 7 xhur f'pajjiżna daħlu l fuq minn 1800 immigrant. Dan filwaqt li fl-aħħar 4 ġimgħat biss kellna 3 gruppi ta' immigranti li ddaħlu f'pajjiżna. L-aħħar grupp kien ġie salvat mill-AFM 10 tiem ilu meta rajna 60 immigrant jiddaħħal l-isla abbord il-P-61. Il-ħadd il-Prim Ministru Robert Abela kważi spiċċa jiftaħar meta semma l-immigrazzjoni quddiem il-partitarji tiegħu li kienu miġbura fir-Rialto billi qalilhom li f'Lampedusa qed jidħlu aktar immigranti.